mhux tal-li ma rnexxilhomx, iżda llum il-Kardinal Vantwan u meqjus bħala dawl ta' tama għal kull wieħed minna li jixtieq jgħix ħajja nisranija. Mill-ħajja kif raw kera li jgħix fil-ħabs u ħallinna wirt spiritwali qawwi mimli erf u umiltà. Domt 9 snin maqful ġo ċella waħdi. Kont ngħaddi ġranet sħaħ bid-dawl mixawl il-ħin kollu. Imbagħad ġranet sħaħ fid-dlam ċappa. Kien hemm żmien meta sofrejt is-sħana, l-umdità. U wasalt fi stat li ħsibt li qed nitlef ir-raġuni. L-akbar biża li ħakmitni kienet li x-xogħol għal Alla li kont bdejt fid-djoċesi kien sfaxxa fix-xejn. Iżda minn hawn tallimt id-differenza li teżisti bejn Alla u x-xogħol ta' Alla. Kien żmien ta' taqliba kbira għalija. Il-fiduċja tiegħi falla kienet għaddejja minn prova kbira. L-għażla bejn Alla u x-xogħol ta' Alla. Bidjufija kbira għażilt lil Alla. U minn dakinhar il-paċi f'qalbi qatt ma telqitni. Is-saħħa qawwija li mliet li qalbi baqgħet miegħi tul it-13-il sena kollha. Din hi l-għażla ta' kull nisrani u l-qofol tal-ħajja nisranija f'kull żmien. Kienu 13-il sena ta' taħwit, ta' dwejja kbar, ta' biża, ta' tensjoni enormi. Qalbi kienet tinqasam bid-dwejjaq tal-ħsieb tal-komunità djoċeżana li ħallejt warajja. Aktar ma xtaqt inservi lil Ġesu fih dan il-poplu, aktar ħassejtni kompletament bla ħila, bla saħħa, ma nista' nagħmel xejn. Kien Ġesu msallab li refani minn din is-sitwazzjoni. Ħsiebi kien imur fuq Ġesu msallab. La jista' jitħarrek, la jista' jitkellem, xejn ma seta' jagħmel. Iżda kien minn fuq is-salib li wettaq l-akbar azzjoni. Fdina mill-ħakma ta' dnub. Bil-għajnuna tiegħu qatt ma ddispjaċini mid-destin tiegħi. Meta kont iżolat f'ċella waħdi, żewġ pulizija minn grupp ta' 5 kienu dejjem ikunu qassa miegħi. Il-mexxejja qalulhom: kull 15 inbidlulu l-grupp biex dan l-isqof ma jħassarhomx. Wara xi ftit ta' żmien, l-istess mexxejja stqarrew. Iddeċidejna biex ma nbidlulhomx iżjed għax dan l-isqof se jħassar il-pulizija kollha. Għamilt ħafna dwejjaq għax minkejja li provajt inkun ġenerus u dħuli mal-gwardjani tiegħi, dawn ma rridux jagħmlu kuntatt miegħi. Kienu jirrisponduni biss iva u le. Iżda darba waħda ġini ħsieb. François, int għadek għani ħafna. Għandek l-imħabba ta' Ġesu f'qalbek. Ħobbhom bħal ma ħabbek Ġesu. Bdejt nagħmel ħilti. Bdejt nirrakkontalhom l-istejjer tas-safar tiegħi. Kif jgħixu n-nies fl-Amerika, fil-Kanada, fil-Ġappun, fil-Filippini. Tkellimt dwar l-ekonomija, dwar il-libertà, dwar it-teknoloġija. Dawn is-suġġetti qajmulhom kurzità kbira u bdew isaqsuni d-domandi. Bil-mod il-mod sirna ħbieb. Xtaqu jitalmu l-lingwi barranin, Franċiż u Ingliż, u l-gwardjani tiegħi saru l-istudenti tiegħi. Waħda mill-akbar sofferenzi li ġarrabt kienet meta kien hemm perjodu fejn ma stajtx nitlob. Għaddejt minn żmien ta' faqar u ġieħ kbir, kemm fiżikament u kemm mentalment. Kienu momenti fejn bkejt. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Iżda naf li Alla qatt ma abbandunani. Xi wħud mill-pulizija tal-ħabs kienu studjaw il-Latin biex ikunu jistgħu jaqraw id-dokumenti tal-Knisja. Darba wieħed minnhom staqsini: tista' tallimni għanja bil-Latin? Kantajtlu Ave Maria Stella
salve mater, veni creator, u għażel veni creator. Għad f'ħajti ma kont nemmen li pulizija ateista kien se jitgħallem l-anja kollha bl-amment. Mhux hekk biss iżda li kien ikanta kull filgħodu meta jqum. Għal-bidu kienet sorpriża kbira. Imbagħad bil-mod il-mod irrealizzajt li l-Ispirtu Santu kien qed juża l-pulizija komunist biex jgħin isqof ikkalzrat jitlob meta kien wisq dajjef u depress biex jitlob. Li qatt ma kienu se jħalluni nkanta hekk. Meta ġejt arrestat, kelli nitlaq kollox dak il-ħin. Tlaqt idi fidi. L-għada tawni permess nikteb lil komunità tiegħi u nitlobhom xi affarijiet. Ħwejjeġ, toothpaste, u ktibtilhom biex jekk joġobhom jibatuli ftit imbit tal-istonku. Il-ħbieb lejali tiegħi femuni mill-ewwel. Batuli fl-ixkun żgħir bl-imbit tal-quddies u ftit ostji moħbija ġo torċ. Ma nista' qatt nesprim il-ferħ. Kuljum kont niċċelebra l-quddies bi 3 qatriet imbit u qatra ilma fil-pala ta' idi. Dan kien l-artal tiegħi u dan kien il-katedral tiegħi. Kull darba li ċċelebrajt il-quddiesa kelli l-opportunità li immitt idi u nissammar mas-salib ta' Ġesu biex nixrob il-kalċimor miegħu. Kuljum waqt il-konsagrazzjoni ġeddit qalbi u bruħi patt ġdid ma' Ġesu, patt tal-dejjem bejni u bejn Ġesu. Dawk kienu l-isbaħ quddies ta' ħajti. F'okkażjoni oħra fuq il-muntanja ta' Vinpu u fil-ħabs ta' Vin Kwang kelli x-xogħol li jinqatta l-injam f'ġurnata xita. Staqsejt lill-gwardjan. Nixtieq naqta' biċċa njama b'forma ta' salib. Ma tafx li mhux permess li jkollok xi ħaġa reliġjuża fuqek? Naf irrispondejtu, imma aħna ħbieb u nwedek li naħbiha. Perikoluża din. Għala għajnejk. Namlu issa u noqgħod attent. Tela u ħallini waħdi. Tajt is-salib u ħbejtu f'sapuna sakemm ġejt meħlus. Dan is-salib poġġut fuq frame tal-metall għadni nġorru fuq sidri kuljum. F'ħabs ieħor tlabt il-gwardjan li kien sar ħabib għal biċċa wajer tal-elettriku. Imwerwer qalli. Tallimna fl-Akkademja tal-Pulizija li meta xi ħadd jitlob għal wajer elettriku ikun irid joqtol ruħu bidejh. Spjegajtlu il-qassisin Kattoliċi ma joqtlux ruhom bidejhom. Allura xiex tridu l-wajer? Nixtieq nagħmel katina biex inġorr is-salib tiegħi. Kif tista' tagħmel katina? Impossibbli. Ġib li żewġ tnalji u nurik. Perikoluża ħafna din. Iżda aħna ħbieb. 3 ijiem wara qalli. Diffiċli biex tgħidlek lelilek. Għada bil-lejl fix-xift tiegħi inġiblek il-wajer, imma trid tlesti kollox f'4 sigħat. L-għada fil-għaxija mis-7 sal-11 b'żewġ tnalji tajna l-wajer daqs tas-sulfarini. Għaqadnihom flimkien u l-katina kienet lesta sakemm wasal il-ħin biex jiġi l-gwardjan li jmiss.
Is-salib u l-katina ikunu fuqi kuljum. Mhux biex ifakruni fil-ħabs, iżda xi jirrappreżentaw il-konvinzjoni profonda li għandi. Il-ħin kollu jfakkarni li l-imħabba nisranija biss tista' tbiddel il-qlub, mhux l-armi, mhux it-teddid u mhux il-midja. Tul il-ħajja tiegħu il-Kardinal Vantuan kien martri ħaj, miet fis-16 ta' Settembru 2002. Ix-xhieda tiegħu turina eroj fil-fidi, bniedem ta' Alla u mudell qawwi ta' fidi li jħeġġek timxi fuq il-passi tiegħu.